Il-Gvern da sistema nazzjonali ġdida bil-għanni jiżgura li ebda pett f'Malta jew Għawdex ma jibqa' mingħajr aċċess għal kura veterinarja ta' emerġenza, partikolarment matul il-ħinijiet meta s-servizzi jkunu limitati jew mhux disponibbli. Dan ġie mħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd. Ġie spjegat li din l-inizjattiva tiffoka fuq ir-rispons aktar maġġel u appoġġ dirett lis-sidien tal-annimali f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Blan aħħari huwa li jsaħħaħ il-ħarsien tal-benesseri tal-annimali f'pajjiżna. Tnieda l-helpline b'xejn fuq 153 estensjoni 22 li jservi bħala l-ewwel punt ta' kuntatt tal-sidien ta' annimali li jiffaċċjaw emerġenzi bil-lejl nhar ta' ħadd jew f'jiem festivi. Permezz ta' proċess ta' triaġġ strutturat persuni mħarġa u veterinarji liċenzjati li jaraw l-urġenza tal-każ u jigwidaw lis-sidien lejn aktar servizz xieraq skont is-sitwazzjoni. Bħala parti mis-sistema l-programm ta' appoġġ jipprovdi konsultazzjonijiet veterinarji ta' emerġenza b'xejn għal pets domestiċi żgħar f'każijiet serji. Dan il-programm għandu l-għan jneħħi ostakli finanzjarji immedjati u jiżgura li l-annimali jingħataw kura urġenti mingħajr dewmien. Fl-istess waqt ġiet stabbilita klinika veterinarja ta' emerġenza fil-Fgura li topera kuljum matul il-lejl mit-8 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħodu u tipprovdi servizz speċjalizzat meta l-biċċa l-kbira tal-kliniċi jkunu magħluqa. Din il-faċilità tkompli ssaħħaħ il-kapaċità tas-sistema biex tindirizza każijiet kritiċi fi kwalunkwe ħin. Din l-inizjattiva tirrappreżenta pass importanti l quddiem fil-qasam tas-servizzi veterinarji pubbliċi billi tnaqqas id-dewmien fil-kura tejjeb il-koordinazzjoni tas-servizzi u tagħti serħan il-moħħ lis-sidien tal-annimali. Dwar dan is-servizz tkellimna mal-Ministru Refalo u s-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajd. Għandi soddisfazzjon kbir ħdimna biex jisir da servizz. Da servizz sar b'sens kbira ta' responsabilità. Konsultazzjoni firxa ħafna u sibna naturalment soluzzjoni u l-bilanċ. U qegħdin nuru wkoll da servizz li il-benessere tal-annimali tagħna huwa importanti huwa fiċ-ċentru ta' dak kollu li jagħmel il-Gvern. Wara kollox dan huwa l-Gvern li joffri s-soluzzjonijiet. Aħna f'Malta 60% tal-popolazzjoni għandhom pett id-dar u għaldaqstant b'din il-miżura se nagħtu serħan il-moħħ li jekk inqala xi ħaġa lil dak il-pett bil-lejl sidu żgur se jkun qed isib l-assistenza. Jiena ninsab ferm sodisfatta li f'inqas minn 30 ġurnata ta' din is-sena qegħdin nimplementaw din il-miżura tal-budget, miżura kuraġġuża illi se tkun qed tgħin lil kull pett li għandna f'pajjiżna.